operazzjoni koordinata b'komunikazzjoni effettiva dejjem waslet għal frott meħtieġ. Fuq il-baħar, il-kaptan fit-tmun jikkoordina traġitt, jikkomunika mal-ekwipaġġ fejn huwa meħtieġ biex jiġu identifikati l-perikli tal-madwar u jittieħdu deċiżjonijiet immedjati f'kull eventwalità. Fis-Security Operation Center bħala team ninataw struzzjonijiet ċari fejpiliet u b'responsabilitajiet diversi narfu attakki u nieħdu meżuri neċessarji biex nipproteġu l-assi, infrastrutturi u sistemi digitali f'dati li għandna. Kemm fuq il-baħar u fis-Security Operation Center, jekk kulħadd jiġbed ħabel wieħed u l-komunikazzjoni ssir foqta, iwasluna għad-destinazzjoni mixtieqa.